Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia ltaqa' mal-parteċipanti fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Parlament taż-Żgħażagħ organizzata mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-KNZ waqt laqgħa li saret fil-Parlament. Adrian Delia faħħar l-irwol li qed ikollu l-KNZ biex tissaħħaħ il-vuċi taż-żgħażagħ, speċjalment meta qed ikun strumentali biex irressaq il quddiem fl-aġenda tal-pajjiż temi ferm importanti għall-futur taż-żgħażagħ bħat-tibdil fil-klima. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista semmet it-talbiet taż-żgħażagħ dwar il-ħarsien ambjentali u t-tibdil fil-klima u għalhekk resqet mozzjoni fil-Parlament biex tiġi ddikjarata emerġenza tal-klima f'pajjiżna. U feraħ li l-KNZ tal-irwol importanti fir-reżoluzzjoni li ġiet approvata unanimament mill-Parlament. Adrian Delia qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' fuq in-naħa tal-ġenerazzjonijiet futuri u se jibqa' fuq quddiem nett jinsisti li din tissarraf f'azzjonijiet konkreti. Matul din il-laqgħa ġew diskussi bosta temi relatati maż-żgħażagħ u l-parteċipanti tal-Parlament taż-żgħażagħ ippreżentaw ukoll riżoluzzjonijiet li ġew approvati matul l-aħħar sessjoni tal-Parlament taż-żgħażagħ. Dawn kienu jinkludu proposti dwar is-sistema edukattiva f'Malta, l-edukazzjoni ċivika, l-użu tat-teknoloġija għall-iżviluppi sostenibbli, l-intelligenza artifiċjali, l-ugwaljanza bejn il-ġeneru u l-plastik li jintuża darba. Adrian Delia qal li mill-Parlament Ewropew u fil-manifest elettorali il-Partit Nazzjonalista tkellem u ressaq proposti konkreti dwar il-plastik li jintuża darba, dan b'inċentivi b'saħħithom għall-eliminazzjoni tal-plastik li jintuża darba. Il-kap tal-Oppożizzjoni faħħar il-proposti taż-żgħażagħ li tresqu mill-KNZ u s-sem tal-partiti taż-żgħażagħ li pparteċipaw fil-Parlament taż-żgħażagħ li għamlu survey sabiex setgħu jieħdu stampa ferm iktar fatwali tar-realtajiet f'pajjiżna u li fuqhom ibbażaw il-proposti tagħhom. Għal din il-laqgħa mal-KNZ il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia kien akkumpanjat mill-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista Joseph Grech u d-deputati Clyde Puli, Ryan Kallus, Claudette Buttigieg, Carol Aquilina u Jason Azzopardi.